maħabtek f'dini l-odwa li uritna l-ħelsin. Isma' qlubna fil-għenaj li snulek li zbaħanja li jinti zġed mażmin. Ħajr mulej, ħajr li b'mewt ħassar dnubna, tajtna l-ħajja jisseb fil-qawmin. Fik il-qamna biex bħalek mal-qawma, nikzbu r-rebħa f'saletnatek bla tmiem. Nsellmu lilkom miġbura hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu u lilek li qed issegwina mid-dar, partikolarment intom il-ħafna telespettaturi tat-televiżjoni UTV maqudin magħna hawnhekk mis-santwarju ta' Pinu. Nsellmu lilkom eżies emigranti tagħna li f'qalbkom iġġorru l-imħabba lejn il-Madonna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-kol. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-aħwa Vincent, Connie, Carmelo, il-mejtin tal-familja Azzopardi. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu bl-interċessjoni ta' San Giuseppe. Nitolbu. U Alla li ħlaqt kollox, għamilt il-bniedem il-liġi tax-xogħol fil-ħnina tiegħek għatina li bl-eżempju l-ħarsien ta' San Giuseppe namlu dak li trid minna int u niksbu l-ħlas li inti wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u x-xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijatu. Alla ħalqu raġel u mara ħalaqhom. U berikom Alla u qalilhom. Nislu u waktru u imlew l-art u waħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u it-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija, dawn kollha jkunu għall-għejxin tagħkom u l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u wara kollox kien tajjeb ħafna u dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk intemmu is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom u fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u waqaf fis-seba' jum.
mix-xogħol tiegħu li kien għamel. U bierek Alla is-seba' jum u qazzu għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Wettaq xogħol idejna mulej. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tnislu l-art u id-dinja, minn dejjem ta' dejjem intu Alla, flimkien, wettaq xogħol idejna mulej. Int traġġa il-bnedmin lejn it-trapp u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sar tal-lejl. Flimkien, wettaq xogħol idejna mulej. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm se ddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Wettaq xogħol idejna mulej. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħajjider emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Wettaq xogħol idejna mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbierek il-mulej min jum għal jum, jieħu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu, daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom, tant għaġġibhom li bdew jgħidu: Mnejn kisbu dan l-erf u dawn l-eġubijiet? Dan mhuwiex bin il-mastru daxxa? Ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu Ġagbu, Ġuzeppi, Xmun u Ġuda, uħutu l-bniet. Mhux kollha fostna qegħdin, mela mnejn kisbu dan l-erf kollu? U tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom m'hemmx profeta li mhuwiex imweġġaħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U ma għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Jekk Ġesu baqa' skandalizzat f'dal-Vanġelu għax in-nies li kien jaf ma kellhomx fidi, baqa' xxukkjat meta kien qed jilgħab ħowm Nażaret fejn trabba, fejn Ġesu trabba, għax in-nies ma kellhomx fidi. Jekk din totta għal kulħadd, ma tgħodx għal dar raġel li jismu Ġuzeppi, mid-dar ta' David. Ġuzeppi li llum qed infakruh mad-dinja tax-xogħol. Ġuzeppi ta' Nażaret, ir-raġel ġust ta' Marija u l-kustodju il-missier ta' Ġesu. Il-Vanġelu tal-lum jurina il-nies tar-raħal wad baqa l-foundation, se jiġifieri l-arkeoloġija min iżur Nażaret tinżel wad tfadal il-pedamenti u filati sħaħ tad-dar ta' Ġuzeppi u d-djar ta' Nażaret li kien raħal żgħir. U hemmhekk in-nies kollha kienu jafuh lil Ġesu dat-tifel tal-Mastru Daxxa. Missieru il-Mastru Daxxa, Ġuzeppi ta' Nażaret. Illum qed inħarsu lejh u ħanejdilkom żewġ affarijiet. San Ġusepp ma jgħid l-ebda kelma. Jissemma xi 14-il darba fil-Ġdid Testament, imma siket, iskiet. Iktar jagħmel
milli jpaċpaċ. U jien se npoġġilu fuq fommu żewġ kelmiet mill-Vanġelu mhux tiegħu, waħda qalet ta' Santa Elisabetta lill-Madonna u l-oħra qalet ċenturjun lil Ġesu. Imma jien hekk nista' ngħid kemm Ġuseppi ta' Nażaret seta' jgħid dawn iż-żewġ kelmiet. Għaliex? Għax San Ġusepp taħt is-saqaf tad-dar mill-għadba l-ġewwa kellu l-iktar żewġ persuni prezzjużi, eżies li qadderu fid-dinja. L-ikbar żewġ ġawriet, il-Ġesu u l-anġlu qallu inti semmieħ għatih l-isem Ġesu lil Ġuseppi tinsewx. U lil Marija l-Immakulata. L-ewwel kelma ħanieħodha mingħand iċ-ċenturjon. Iċ-ċenturjon li mar jgħidlu ejja sad-dar binti qed tmut. Ejja. Mbagħad qallu mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tad-dar tiegħi. Għid kelma waħda. Tiftakruha? Tant kienet qawwija dil-kelma li ngħiduha f'kull quddiesa qabel nitqarbnu. Issa immaġinaw l-umiltà ta' San Ġusepp meta jinduna li għandu lis-Salvatur id-dar lil Ġesu. Kemm kien bniedem umli, kemm seta' jgħidlu ma jistħoqlejx li jien taħt is-saqaf tad-dar tiegħi għandi l-liben Alla, il-Messija, ir-Redentur, is-Salvatur lil Ġesu. Ma jistħoqlejx. Araw l-umiltà. U t-tieni kelma, Santa Elisabetta tgħidha lill-Madonna x'intasal id-dar u ġol-ġufi kollha l-Ġesu. X'tgħidilha Santa Elisabetta? Li wkoll qed iġġor tarbija fil-ġuf u ż-żewġ trabi jifirħu, Ġwanni u Ġesu, jaqbżu bil-ferħ fil-ġuf. F'din il-laqa ta' dawn iż-żewġ ommijiet, Elisabetta, lill-Madonna tgħidilha kif ikun dan? Min jien biex Sidi, mis-Salvatur, Ġesu, tiġi d-dar tiegħi, min jien? U dawn iż-żewġ espressjonijiet quddiem Ġesu u quddiem il-Madonna, San Ġusepp kien qed jaħdem għalihom bl-għaraq ta' ġbinu, imantnihom, jieħu ħsiebhom, iħarreġ il-Ġesu fit-talb għax hekk kull missier veru jieħdu t-tempju. Dan huwa San Ġusepp li qed niftakru fih illum. U aħna li qegħdin San Ġusepp qal, min jien biex Ġesu jgħid fid-dar tiegħi? Min jien biex l-Immakulata, l-iktar waħda sabiħa minn ġewwa u minn barra qiegħda taħt is-saqaf tad-dar tiegħi. U aħna min aħna biex nirċievu l-Ġesu Ewkaristija. Kif qed nitqarben? Kemm drabi jekk tinduna li ma nitqarbnux sewwa, ma nagħmlux ringrazzjament, x'innersqu qarbejn kif nitkellmu, kif nemnu. Ġesu dak li qal Nażaret x'inbaqa' xukjat hawnhekk m'hawnx fidi kiġi jarani nitqarben lili. Jew inqaddes lili, jew aħna nitqarbnu. X'jgħid dalgħodu? Dawn in-nies għandhom fidi fl-Ewkaristija, dik il-fidi li kellu Ġuseppi ta' Nażaret. Ejja Spiritu Qaddis li jimlejt l-qaddej tiegħek Ġuseppi, imla lilna biex irresqulek it-talb tagħna. L-ewwel talba nagħmlu għal Papa Leon, nitolbu għall-Isqof tagħna Anton, tolbu għas-saċerdoti kollha, operaturi jiġifieri li jaħdmu minn dlam sa dlam biex iwasslu l-Vanġelu ta' Kristu. Nitolbu bl-interċessjoni ta' San Ġusepp illum għal ħaddiema kollha. L-ewwel nett biex jiġu evitati l-imwiet korrimenti fuq il-post tax-xogħol
billi kunaw iktar prevenzjoni għal health, is-saħħa, fl-ambjenti tax-xogħol tagħna. Ekku nitolbu biex il-ħaddiema kollha ikollna mhux biss laj ta' drittijiet imma r-responsabbiltà għad dmirijiet nitolbu. L-eżistana mejtin għatihom mulej hekk li bl-interċessjoni ta' San Giuseppe, il-protettur tal-mewta tajba. Tinsewx il-San Giuseppe. San Giuseppe huwa l-qaddis tal-aħħar sija, il-protettur tal-moribondi min ikun wasal fl-aħħar waqt li qegħdinaw u f'din il-ġurnata għal ħafna nies hija l-aħħar sija nitolbu għall-agonizzanti ta' matul il-lejl u matul il-jum nitolbu. L-aħħar talba bl-interċessjoni tal-Madonna. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Alleluia, alleluia, alleluia. Il-qatal bla mulej biħeġġa mal-offerti tarwina. Inkantaw? Alleluia, alleluia, Itolbu ħuti, is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla għajn ta' kull ħniena ħares lejn dawn l-offerti li aħna qed nagħmlu l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe u fil-ħniena tiegħek għatina li jiddoni li ressaqna quddiemek ikunu ta' ħarsien għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fit-tifkira ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li inti tajt lill-Verġni Marija b'żewġa. San Giuseppe il-qaddej fidilu għaqli li intu għedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Smewitu l-għalb, glorja te. Osanna fl-oli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien ser jingħata u minn rajh
ibati għal-ħobs, raddi l-ħajr, qasa, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likum. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi nħabbru għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Leon, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Iftakar fil-qaddejja tiegħek Vincenza, Koni, Carmelo, il-mejtin tal-familja Azzoppardi, iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna lil Ġesu bin il-Mastru Daxxa ħaj fl-Ewkaristija namlu l-qalb u ntennu missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta tankwiet, aħna u nistennew nittamaw il-għena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem il-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix u li jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa u ngħidu ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu, għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien, il-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf Talla.
danu li neħkid nubiet ta' dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu fiċ-ċokontana mulej nitolbuk fuq l-eżempju ta' San Giuseppe nożżu l-imħabba li jinturi magħna biex ngħixu dejjem f'lena ta' paċi bla tmiem bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-Qudiesa ngħidu t-tlet Ave Marijiet. Ħafna nies jiġu hawnhekk u matul il-ġurnata jħallu l-petizzjonijiet, jiktbulna jew jibatulna. Saħansitra l-immigranti tagħna. Jidħlu hawnhekk ukoll nies li ma jemnux, u għalhekk it-tlet Ave Marijiet li se ngħidu l-Madonna, għax il-Madonna talbithom minn dan is-santwarju lil Karmela Grima. Tlet Ave Marijiet għadu nur ta' kemm il-ġisem tiegħi dam mitfun fil-qabar. U mbagħad wara l-Qudiesa għal min irid dejjem ikollna ftit mumenti fil-kappella iż-żgħira. Naf li hawn xi nies jixtiequ jgħidu grazzi lill-Madonna u hawn oħrajn jixtiequ jitolbu grazzja partikolari. Nitlob ukoll għalik illi forsi qtajt qalbek, għalik illi tinsab id-dar jew l-isptar u għandek bżonn din it-talba tagħna. Jekk taħseb li kulħadd insik il-Madonna flimkien ma' Ġesu mhux se jinsewk qatt. Kuraġġ. Illum il-programm tal-Qudies ikompli fil-11:15 ta' filgħodu se nagħmlu Qudiesa oħra, imbagħad fil-5 tal-lejla il-ħbieb tas-santwarju kull min jaqra, kull min janima bil-kant, kull min jgħin il-volontiera, kull min jixtieq jiġi, ġibu magħkom il-kuruna tar-Rużarju. Ħaniltaqgħu fis-sala taħt it-suntir tal-Knisja biex ngħidu l-5 posti tar-Rużarju, imbagħad ir-rettur ikellimkom dwar l-Erbgħat, għax nhar l-Erbgħa li ġejja nibdew il-15 l-Erbgħa ta' Santa Marija u koll konna mument flimkien. L-aħħar Qudiesa fis-santwarju tkun fis-6:30. Dalgħodu fl-10 fuq UTV. Ikun hemm il-programm Ejja mis-santwarju ta' Pinu flimkien mas-Sorjiet Ursolini fid-djar tagħkom biex inwasslu propju l-messaġġ tal-Madonna ta' Pinu. Il-mulej magħkom, jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbira fil-frott tal-ġustija Ġesu. Nselmula flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu.